Il-grupp popolari Malti X-Tend li sploda fi xena mużikali lokali f'nofs is-snin 80 qed jirritorna b'album ġdid li hu t-tieni ġabra ta' Suċċessi. Dan isegwu l-pubblikazzjoni tas-sena li għaddiet ukoll kollezzjoni ta' suċċessi passati fl-okkażjoni tal-40 anniversarju tal-grupp. Il-grupp li hu magħruf għal mużika rock elettronika sar wieħed mill-aktar infittxijin anke barra minn xtutna bil-ħoss partikolari tiegħu li għadu jqanqal in-nostalġija anke ta' żminijiet passati. Tkellimna mal-kantant u awtur Charles Dalli u Godwin De Bono, tnejn mill-membri tal-grupp li inkludi wkoll lil-Eric Kalleja. Dan ix-xogħol ikkonkludejnieh u ħriġnieh. Dejjem irridu nsemmu bis-saħħa ta' l-Arts Council Malta għax huma ħarġu l-fondi għalih. Dan huwa kontinwazzjoni tal-ewwel wieħed. L-ewwel wieħed ħriġna kollezzjoni s-sena l-oħra li tibda mill-1984 sal-2024 u dan huwa kontinwazzjoni tiegħu, ġifieri dak kien l-ewwel wieħed u da t-tieni wieħed. Da jispiċċa diklera għal qalbna li ta' tmeninijiet naf li hawn ħafna ġifieri milli qed jarawna u jisimgħuna li diklera hija l-album ħafna songs tal-80s ġifieri. Kemm ħarċans u int ma dajx kart, issa bejt mejja qabad min-nas. L-album bl-isem X-Tend 1984-2024 Deluxe Edition jinsab għal-beħ mill-ħwienet ewlenin tad-diski mit-tnejn. Waqt li fil-passat ħaddu sehem f'diversi festivals u avvenimenti lokali u ħallew impatt fuq ġenerazzjonijiet ta' mużiċisti lokali, il-membri tal-grupp biħsibu jkomplu jkontribwixxu lejn l-iżvilupp tal-mużika f'pajjiżna u anke lil hinn, partikolarment fejn hemm id-diaspora Maltija.